Ir-rata ta' kriminalità f'Malta niżlet minn 46 każ għal kull 1000 persuna fl-2004 għal 30 każ is-sena l-oħra li jfisser tnaqqis ta' kważi terz f'20 sena. F'konferenza tal-aħbarijiet dwar proġetti li se jsiru s-sena d-dieħla biex ikomplu jagħmlu lil Malta aktar sigura, il-Ministru għall-Internu Sigurtà Byron Camilleri qal li l-budget li tħabbar ftit ġranet ilu se jkompli jsaħħaħ is-settur tas-sigurtà b'nefqa rikorrenti ta' 280 miljun euro, kważi 3 darbit aktar mill-100 miljun fl-2012. Flimkien ma' nefqa kapitali li żdiedet b'5 darbiet. Dan inkludi investiment f'teknoloġija, infrastruttura u kundizzjonijiet tax-xogħol għal membri tal-korpi dixxiplinati. Ma jfissirx li m'għandniex ir-realtajiet tagħna, però r-realtajiet tagħna huma ħafna ħjar minn ħadd ieħor. U proprju dan il-budget proprju assistina proprju fek. Illi nagħmlu l-investimenti li ħut minnhom massiċċi li għandna bżonn sabiex finalment nagħtu mhux biss pajjiż aktar sigur, però anke operazzjonijiet ta' salvataġġ li l-ħaddiema tagħna jagħmlu. Bħaddima ta' korpi differenti lebsin l-uniformi fl-isfond, il-Ministru spjega wħud mill-proġetti ewlenin li mistennija jsiru s-sena d-dieħla. Ewlenin fosthom investiment ta' 6 miljun euro għal sistema informatika ġdida fil-Korp tal-Pulizija biex ittejjeb l-effiċenzja u l-ġbir tal-informazzjoni. Bl-istess mod mistenn investiment ta' 9 miljun euro fi proprjetajiet u infrastruttura ġdida, inkluż qases ġodda fraħal ġdid il-mosta ta' Slima ħal-Qormi u Rabat Għawdex. Bħalma sar diġà f'Faċevil se jżidu l-kameras tas-sigurtà f'Buġibba fil-Marsa u fraħal ġdid. U bħalma se tinbidel il-flotta tal-vetturi tal-Pulizija se jsir investiment f'tamir ġdid tal-protezzjoni ċivili, inkluż vetturi elettriċi ta' tifi tan-nar u apparat ta' tfittxija mill-ajru. Il-Forzi Armati ta' Malta se jkollhom helikopter u ajruplan ġdid sal-2028 b'investiment inizjali ta' aktar minn 10 miljun euro mis-sena d-dieħla, kif ukoll robot modern għat-taqsima tal-bombi. Il-faċilità korrettiva ta' Kordin se tkun immodernizzata b'faċilitajiet ġodda għaż-żjarat tal-familji u t-tfal. Il-Ministru Byron Camilleri tenna li l-investiment fil-ħaddiema se jibqa' priorità biftejjimiet settorjali ġodda u temm jinnota kif is-sigurtà mhijiex biss kwistjoni ta' liġi u ordni, iżda ta' fiduċja bejn iċ-ċittadini u dawk li jservuhom.